Dan huwa mument kruċjali għall-Unjoni Ewropea u għall-pajjiżna. Naturalment dan ir-riżultat ħalla fuqna xokk, ma konniex qegħdin nistennew, però stanna riżultat u rridu nirrispettawh. Irridu nirrispettawh u naraw kif minn għada l-Unjoni Ewropea tibda tinnegozja mar-Renju Unit biex tkun tista' titlaq mill-Unjoni Ewropea. Irridu nassiguraw li l-Ewropa tkompli għaddejja bil-proġett tagħha u nkomplu naraw kif l-Unjoni Ewropea se tkun eqreb iktar iċ-ċittadini Ewropej, però rridu wkoll naraw kif ħanindirizzaw dak li għandu x'jaqsam mal-qasam ta' Malta u Għawdex. Kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni ta' tajjeb illum qegħdin nofru l-id tal-kooperazzjoni mill-Gvern biex flimkien bħala pajjiż wieħed nindirizzaw l-interess nazzjonali. U l-interess nazzjonali ma jistax jiddefendi waħdu l-Gvern imma l-Oppożizzjoni lesta li toffri l-id tal-kooperazzjoni biex tgħin lill-Gvern naraw kif is-setturi li ħajġu milquta b'mod negattiv kemm jista' jkun dak l-impatt ma jkunx tant negattiv imma nippruvaw minn din l-isfida, minn dan ir-riżultat nbidlu dan kollu f'opportunità għal pajjiżna.